Artiklu fuq il-ġurnal Spiegel ħares lejn is-sitwazzjoni fil-Portugal li 12 sena ilu biddel il-liġi biex waqaf jagħti pieni kriminali ħorox mal-ewwel lil min jaqa' vittma ta' droga. Fl-2001 il-Portugal kien l-ewwel pajjiż Ewropew li uffiċjalment beda jimplementa terapija minflok pieni ħabs għal min ikollu bżonn l-għajnuna. Dan bl-argument li f'sistema li tagħti pieni mal-ewwel min ikun vittma jaġixxi bil-biża' u timbet xibka ta' traffikar moħbija u illegali li tkun diffiċli tikkontrolla. Fil-Portugal, dawk misjuba ħatja bil-possess ta' monżar ta' droga intbagħtu quddiem grupp ta' psikologi ħaddiema fil-qasam soċjali u rappreżentanti legali. Il-pulizija xorta waħda da twettaq tfittxijiet għal sustanzi illegali. Il-Portugal ra influss qawwi ta' drogi fl-1974 meta l-pajjiż inħeles minn kważi 50 sena dittatorjat militari. Ħelsien li wassal l-influss qawwi ta' drogi minn dawk il-Portugiżi li rritornaw minn barra l-pajjiż bi bwietom mimlija marjuwana. Influss qawwi ieħor seħħ fis-snin 80 meta droga eroina bdiet dieħla fl-Ewropa bi prezz relattivament baxx mill-Afganistan u l-Pakistan. Fil-waqt li l-Portugal ma kienx l-unika pajjiż effettwat, kien l-unika pajjiż li jażel illi jieħu triq alternattiva. U r-riżultati huma sodisfaċenti. We had 100,000 people hooked on heroin, which is enormous. Now I can say that drug addiction, problematic drug use has decreased. Skont il-ġurnal Time, bejn l-2001 meta nbidlet il-liġi u l-2006, l-użu ta' droga fost minorenni fil-Portugal niżel minn 14% għal ftit aktar minn 10%. L-użu ta' eroina b'mod partikolari bejn żgħażagħ minn 16 sa 18 sena niżel minn 2.5% għal 1.8%. Il-numru ta' infezzjonijiet HIV niżel bi 17% mill-1999 sal-2003. Imwiet ikkaġunati mill-użu tal-eroina u drogi simili niżel b'aktar minn nofs. L-ammont ta' persuni li rċivew trattamenti biex jeħilsu mill-vizzju żdied drastikament minn aktar minn 6,000 għal kważi 15,000. Bekk il-flejes użati għall-inforzar kontinwu ta' nies li jirrepetu l-użu ta' droga beda jintefaq fuq kura. F'pajjiżna qed ikun proposti li persuni li jinqabdu għall-ewwel darba b'pussess sempliċi ta' droga u minorenni ma jitresqux quddiem qorti kriminali, minflok jitresqu quddiem kummissarju għall-ġustizzja. Dan jingħata l-poteri li jagħti twissija jew multa amministrattiva jew jirreferi l-każ mill-ġdid lil bord speċjalizzat. Bord ta' natura soċjali li jiddeċiedi dwar it-tip ta' għajnuna li għandha tingħata lil persuna.